Komplement għal-ġurnata tajba li l-kulħat jina markat soppar din s nil għakum għal-programmi jħort kull-għaddi bħal-kunar taħat għal-dawk li kun għat jismawna fuq RTK, għal-dawk li kun għat jarawna fuq YouTube, jew jismawna fuq Spotify ma nafx kun il-ġurnata. L-għura ma xna s-smijedilkom għat jismawna. Mis-sidna interesanti ħafna. Mistiedna li jina rajta tikber, rajta tizviluppa, kem pala perżuna, kem pala kantanta, tejta pala prezentatriċi, mis-sanidurkom kom tard, il-għamijaj pipieċi kbir il-Maxim Pacċ. Hello, grazzi tal-istadina. Kif inti, Maxim? All right, all right. All ma personali, eh? Vera, vera, vera. Pero ħin kollu nsegwik, unnara għara t l-stories l u tijak, għara l-Instagram tijak, għara kollox. Iġi firri mill-bot xort-up għajt nsegwik. Palma... U jinn it-fahafna updates, iġi firri xort-up għajt nsegwik. Iġi firri Palma t-falli kolli l-iskola, meta jikun n-użarik bru, un-nibqa nsegwijum. Enti jis-segħu Ma konċ ma... kon zhajra... li skola ti, jie imma. Imma għallim nħafra ma ta' kon zaħira. Ma ta' kon zaħira, jina niftak rek zaħira, ħafna. Mela, mela, mela. Kont il-maskot konna namlu dak il-proġett starter pack. Kien sabiħ da. Kont li zaħra wahda. Kien sabiħ ħafna stra. Kont il-maskot U kien minn, kien fieħ għadu, jgħapaj semmi. Eżat, għamilnilek il-music video konna. Mela, mela, mela. U kien nis, kien nis li. Ovvjament, kena kien hemm jien li dak iżmien kien għadni fil-bidu kważi kien hemm Peppi, kien hemm Maestro Pola Bela, NG, Olivia Lewis li żemmejna dak il-proġett. Meta kienet hawnhekk fil-programm tiegħi u kien hemm l insipaċ Mela l-inzi paċ kienet parti minn da. Eġifieri kienu affarijiet bi konna nagħmlu fis-sajf stajt. Antwan kien ma nagħmlu wkoll dak iftakar kien naqbar minn Kejli. Naħseb Imma minn du konzajra konturi mħabba kbira, <laughs> Kellek, kel mod partikolari kif ġibruħak għoddim il-kamera. Eh, Specialment meta t-kanta. Tanjeb. Eh, eh, kondem turi il-talent li jgħetem. Mindu, mindu kon konżajra. <laughs> Issa ovvjament il-ħat, il-ħat il-li -ja li għafna, il għalix ftit tal-ġimatilu għun tirbaħdan il-festival. Muzika, muzika, juwa <laughs> festival sabiħ ħafna, bħuħ ħafna ħafna njess u e, spiċċajt intirbaħt dan il-festival. <laughs> mela, mela, l-ewwel darba li kantajt bil-Malti, ovvjament ħalta tal mużika Isu ma nafx kont qed nistenna taf kif kulħadd jgħidli kemm kemm hu festival sabiħ kull minn ġaħa sem li jgħidli hu festival sabiħ u kulħadd jgħidli approva tħollu anke min kitib li d-diska huma approċjawni biex jikbu li d-diska biex nidħol għal mużika mużika. Għaliex kont għad nisni qed naħsibha jew ġobni ħafna nħobb nsegwieħ, kontx taqt inkun ma kontx isni ma kontx inħossni li kapaċi taf kif. Nasal semmek. Allura, Il-fat li jirbaħtu kienet ċaħħaġa. Kienet ċaħħaġa. Ma sejx jemmina. Inti dejem kantajt bl-Inglis. Iva, iva. U li kienet id-dejjaqni fik. Ejsek tkun kom dab ħaġa u don't go outside the box. Eħa, Jina nemmen meksin li biex titħol fil-qalb tal-Malti u lawċin. Irrit ikollok dik il-kanzunetta bil-Malti. li sande għal-grazzi tal-la. li titħollom ġo album. Tifem? Iva, U dik il-kanzunetta tip għaldejn, per esempio, għajni du eżempju, maġna Fabrizio Faniello kiku ma kellu s Muxek. Taf kif? Muxek. Meta s-semmi l-om Fabrizio Faniello, jgħidu l-ek jgħu s-salaxar, jgħu għana deri samer najt, kamma għamendiski. Kert kalleja li bla tarf, taf kif? Muxek. Għafna artisti. Oħrajn oh, Maltin il-li ħallewna, ħafna artisti oħrajn li għadhom ħajin meri Rosmallija. Nsegħu Rosmallija ħallina, meri spiteri. Iġviri, Naħseb issa inti b'din il-kanzunetta u l-fat li rbaħ il-festival il nesċilek t-kisser. Ostaklu. Vera. Illi ma nafxie kax ux kontet tamlu inti u forsi bil-biza, pero me ta' kontna. Vera, iziet. Iziet għatma kelli l-opportunita' fej nikteb bil-Malti u taf kif turja ximkien imkien. mużika Jistajkun illi jgħamil ta' u tal-Malti għax jissabdej t-tikber. Naħseb Iva, Iva, dik il-push ikollok bżonna Najtalija jena biex tamil affarri differenti ċertu push ikollok bżonna. Iġi l-fat li approċjani l-autur tal-kanzunetta għallis, ma nishtiqunik bulak xaħġa l-muzika, muzika, jek ma toġbokx tinkwetax, mandek xarfejti tħolbija, ma nikbux bux ħagħamijak. Ovvjament, ma tarajt il-lirika, ok, kieta b'full mammatijaw. Il-zatti il-feelings li tħoss, li nħoss jena fuq il mamma ġifiri, ma staj ċekli, ovvjament, ma tasmajt id-diska. Imma ma kellix, ma kellix li ħata salsa id-diska, ġifiri, kienet kanzunetta l albi personali ħafna, imma Ovjament palatima minna li stajna biex natu pakket mill-lahjar, kien fil-vizual, kien fil-diska, kien fil-kompozizjoni ta' diska, minn kollox. Il-vizual ma danċ kemmi bżon, xkemteġ rindu u das? Il-pakket emmij. Iman provajna minn kollox, ovvjament biex nuru lahjar, lahjar prodott, imma ma ma xet nistenna u da' rizultat, ġifiri. U dal-din il-reazzjoni ma' ntinnis, dik li zbaħħaġa, mux li terbaħ il-fatli il-poplu ek vera femet il-messax diska ħassita u kollan kamem ma minn l-sess esperienza ek vera missa tal album ġifiri vera dik li li it's made me proud. l festival fl-ħar me kun sabieħ ma diska li jridu n-nis. Muxek? Muxek. il-festival għandu jkun jirrifletti dak li jxti u n-nis. U għallura jina bdejt nara ħafna kommenti fuq social media kolla naħseb li kienem konsens bejn n-nies kollha ta' Malta waw dex li id-diska ta' Mexin kellha tirbaħ. Ma dik xi ħaġa sabiħa. Dikja xi sabiħa. Anka anka l-feeling tan-nies fis-sala wis wiss inkredibbli anka wara wara diska wara li kantajt id-diska anka waqt id-diska ħassejt ċertu nies hekk ħarsu tipu Et nħossa u kol, ġifiri tibda tara, kna għawċuħ, dak id-dlam tibda tara ċertu xismu. ċkienem differenti bej l ħamis u s-sebt? S-sebt, s there was no comparison mal l-ħamis. Il-ħamis kon tajba, ma. Isni, jena, forsi għax il-ħamis is kompletament differenti, <tiktok> kelli ħafna zieta ċtament, ovvjament, Thursday. <tom> Kell, ovvjament, kollok dik il-bizajs u ma domma smawx diska tisma minant il-ħbib u minant il-familja li kuna sema għas mustajba sabiħa sabiħa u vjament jaffu l-esperienza personali tija ju l għalura id-diskamma l-poplu ma tkunx taf xlaqtitom u vjament il-ġurija ma tkunx taf jek laqtitom xan qas, tittati laħjar prestazzjoni ma fl-istess ħin jisek tittaqqa kalma, kellin għawist emozjonijiet. Kellek għwist il-ħamis. Iva, iva, iva. Imma bat jissibt. Imma wara li rajt il-kommenti, wara li ħaristu għalli l performance tal-ħamis u rajt ċessan improvja, jis nekkalmajt, ok, di nessan għamela. Għassajt għek tar sekjur, forse, minn għek Illi kienet, illi kienet tajba ħafna. Xieħħaġa li tqabadni kurzita, meta nara il-kompozitur tal-kanzunetta tijak il-Siprien. Siprien jina nafu, pala DJ. Mela. Fis fil-90. Stil kompletament differenti. Stil kompletament differenti. Kompletament differenti. Propja, id-diska bdiet mill-pjan, għazi mill-pjan, mill-pjan, mill-melodija tijaw, ġifiri u beda bl-ideja, un bat ma ta' smajna dik il-mużika, kienet għada roħafna. Ovvijament, jenu għamilħar s-nari xuxin għadna ta' jepe t kelmu fuq tipo dal-messagġ. U ma nemmu mbaħt b'ditt imma b'dija u l stil Bravo, ħafna zibri, jen fil-fat. U fuq il Jena kont s-sidintu żewġ programmi li kelli fuq il-television, pero

biex tħossok da taf kif. Eh, komda mi għak zgur komda. Mux għan għadun jitkelmu fuq dawk inkomplu nitkelmu ma' Meksin. Għan nisimaw din kanzunetta verament sabiħa, kanzunetta rabiħa ta' muzika, muzika ta' din s-sena, kif ta' fu zgur, la' xanka fil-program ta' s-sebt, jena ta' għajti l-kom darba. Il-kanzunetta mux tal-axar, għar inkomplu nitkelmu ma' Meksin, pa' u mana. Nilqakom l-għura, l-tkulla għaddi, smajna. Ftit qabel kanzunetta mux tal ħar ovvjament kif qed inti e, din il-kanzunetta fakrek ħafna fil-mama e, e, tiegħek. Iva, bla dubju. Jiena l-mama tiegħek kont nafa tajjeb ħafna, <laughs> tajjeb. Meta ħallietna kien xokk għalija, aħseb wara għalikom Kien naqra fi min qasiru. Kien fi min qasir ħafna. Uh, Ġifieri l emozjonijiet isek ma tilħaqx t esperienza xom, U anka konta ta' zajra ġifiri, għaz bist kun ta' xinu għaddej. Kem kell l 17. 17. 17 sena, eżat. Jina liktar kualita' li kienet tolqotni minn ommok minn Sabina, xina Sabina nħidela, Kienet il-qalb tajba illi kellam. Għafna. U l-fat li għatma kellam attitudnijiet, taf kif? Lawse għetit ju l bl-Inglis. Kienet persuna vera omli u kienet persuna għalba tajba mens. Jina

bdew jiġu qudiwiċċi dawk il-mumenti kollha illi li għiex naħal fl-imkien. il-program Big Time konna domna naħamluħ sentajn u bejn nibda nitbissem u bejn nibda jistinku ħan nibda nibki. Taf kif l-istessi ġi li jissa me ta' nibda niftakar fħija li ħalli nafti ġemati l-u għallura u ma' memori li l-emozjoni t-taħħom u vari. Kif ir-nexilek kanta U taf li dil kanzunetta qed l l ommok qed titkellem dwar ommok. Ovvjament mhux l-ewwel l diska li ddedikajt għal mamma, ġifieri mhux l-ewwel darba li taf kif fuq pal kiva fuq pal qudiem minni, komplet esperjenza differenti. Imma meta nkun qed inkanta inħossni iżjed għed.

bida il-lami, per eżempju, visiting hours ta' ċirin, ma' nafx tafx bġbija, ma' għad darba li ismajta Naf bija, u għamlu għataj kertu kevin kalleja. Mela. Miki kunista. Mela, mela. Ġveri. Ek, ikkunem ċertu diski li tibda tibdatajt tibda tajt u imma f'diski jizjet personali u diski tijaj. Nizvoga fihom. Meta titlef xaħat mill-ġenituri, specialment l-ommok, ta' dik l l lumet ta' tħares l-ura. Għawdek dak il-periodu? Flimma sens. Għawdek moħħok emozjonalment, anka kif iġġibruħek? Naħseb, tbiddillek il-perception tal-ħajja, ovvjament. Filli għandek jiso picture, family, picture of a perfect family. Perfect family, fil-li sejf. Fil-li sejf, eżat. Fil-li għandek minn jajnek b-mot, minn jajnek b-mot minn jibbux jak, kanka fl-skol, minn jajnek xandek għamil minn jalmek, minn sajjarlek, jassillek il-ħwejje. u fil-li għandek weħilt, sipo, kanka il-papa, ċertu għaffariet, ma kienx jamilom, ma kienx jaffjamilom. Ma tanċ konna għattawħin ma l-papa għabel kien iżjiet t-fukat fuq xol, kien jirsisti għal-familja kolla. Um, kienu dum ħafna xoħl, ġifiri aħna iżjed għattajna ħafna ħin marma. um, ma' l-mama. U l-mama kienet kif taf sew. L-inkollu t-ġumijaj, l-inkollu tara għamlu differenti, ja, kif ħa. Ha... Kienet t-tipu xjan, yani, b-mod pozittif ħafna, ġifiri mux xidak tip ġenituri ta li likeno... kien. il-manager tija kukku. Ija, ija, ija. Minn kienet biex tara l n kienet diffiċli jisek biex taraf fejħat mur issa, xħat għamel issa, minn fej il-karriera tal-kant, per eżempju, fejħat uħod nissa, taf kif ma jkollokx dik l extra push. Le, titħawat f'kollox. L-għadda tal-funeral kelli lej levels. Mamma mi. Ovvjament, f'daw kix xarri li l-mamma għamlet l-isptar. Bla studio. Bla bofta xejn. Kont niprofa taħġi firri, għax kena t-puxjani ħafna fl-studio, kiku nafli taf kif mokki sa tkun għadha jem, l-ħekli ma jkun għadu jem, studja, studja, għal l-murtajja, pa dan l taf kif ċertu affarijiet I kept on going, bissaħat għaxħaw kol, ta' kem kienet t u t-tejni. Uh, meta kienet mi għaj, ovvijament. Għax il-mama kienet iżom l-għu disciplina U għafna. Bix jentu kun organizzata. Għafna, Bix ma kollox. Kienet strikt, imma fl-istess. Ina ġentil way. Eħe, ina ġentil way li tifmek u t tarra tara kif ħatam il kollu t-ġribija, biex bix laħħa, ovvijament, bil-kantu, bil-skola,

li konna mirna, għan nisimaw kanzunetta, essal kanzunetti l-ohra l-ġenti, ma kolla bl ingliża għaxenti. Mux tal-ħar. Pero ti iktar kanzunetti bil-Malti. Mux tal-ħar bil-Malti. L-għalix importanti, jissa li ta' għalif naqqa kanzunetti bil-Malti, nisimaw cool like you, għan inkomplu nitkelmu ma' Mexin, jibqa' u maħna. l-urat kulla għaddi, nkomplu nitkelmu ma' Mexin, ma' ta' smajt kull like you, li kif li bna l-istil. L-għalix il-kanzunetti ti għakinu jisom kolla dak l-istil, għabel ħanajglek, meta daw diski, kont ħafni zar. Għalek, għaxkini, meta ħin, tin. Eżat, eżat, tu nasib ma' zbin nessil tijaj mbidel. Jina tal luran għankaċet u esperienzi tijaj imbidlu, anka l-motta kif finħaris lejn mużika, sa kompletament imbidlu, jato kol. ċur ta' domi ita, da, un da, uldiski, nimdana, memory, ovyaman, ta' da' daw nisma daw diski, nibdana ġeddu li memori, ovvjament, ta' mta' konti kontinżiet ta' fkif, <laughs> noħro, ġma mal ħbib e, ngawdi, zjiet, ġifri jek. kurikulum twil diġa ħafna inti fil-mużika. L-għanġi hafna ħafna kanzunetti. Isek wahda minn dal-kantanti barranin li bdew użar? pal Miley Cyrus, per esempio, ovviamente de molti sverġin, il Miley Cyrus t-tana. eh, ma xanka meta tara kif zviluppajt fil mużika anti il proċess tiegħek knisu jisu bħal dawk in-nies. li bdew żgħar. Eżatt, eżatt. Min ilu jifollow jani jisu. Eżatt, inti tikber. Iva. Tikber timmatura bħala persona, allora la timmatura bħala persona, non tistax tibqa' tagħmel l-istess stil. Ta' kanzunetti, dak li tagħmel issa jappilla iktar għall-udjenza matura. Semejna ħafna dal programm li konna nagħmlu big time. li kien produzzjoni ti, kon tivvintaj pijen. Iva, Iva, Iva. nazilna li l-eku l-Francesca zar pala prezentaturi. Inti għadma kon tivprezentajt. Għat. Un iftakar, l meta bħajt batna li k l-ak li tritt tritt prezenta. Jiena ħana minn dejem kont nħopp il-kant, nħopp il-television, u għaffarjietek. Imma biex nitkellem, minn dejem, min dejjem kont nsiba vera diffiċli fuq il-television, fuq il-radio, vera kienu koll intervisti, kont nkun għan ħafna biex narax ħana għajtu kif ħan l-klim, u għacċetra. Allora, di kienet l-opportunità ta' tajba li jina għajgħet more exposure u more experience, nitkellem u namel konversazzjoni ma' n-nis. Meta kont iżżar u kol kelli problema ta' speech, għallura jisekkenet taf kif xaħġa li tibqa tibza. Tibqa minna li xe darba ħaterġa t-ġilura, eccetera, imma big time ħoloq li esperienza minn l-izbaħi li ma' t-għajt nis. Tallimt ħafna, għax kienu konna intervisti interessanti ħafna. U tal-limt ħafna u koll kif nikber, kif nġibru n nis, kif nider fuq televizin, kif nitkellem fuq television, enni ħafna. Fil-fat ki kollok tara, l-ewel program li għamilna. U laħar program li għamilna fit-tini skeda ma għarafxin għaraf xinti pala prezentatrici. Għax fl program Kont kważi ma t-kellim xinti. li għlek li kontejna ħafna. Konti t-tub li kollox. Konti prepara l-kollox. Konti prepara l-na kollox. Jina għaparan u jina l-għura. U kelli koll Francesca li kħetina. Brava għafna. Koll darba li neħe. Għarres li għaw kħetina jistawħt il-gbira. Pero kont għamil. Fittini skeda, kħetina xila kħan kħetina prezenta ċi erba' programmi wahdik. Iva, iva, iva. ċviri, emmek kont, kont. Kjem so... ja, kelli? ċi fiftin, naħseb l l-sensi, sensila kienet ta' 15 u bata' 16. sensi U naħseb li għol anki fil-fil karirati bħala kantanta, vikol l ti prezenta a ti Nik ma jkollix jinn l produċi, ma naħsibx. Ori, tajem, fella. Meksin, jek ti prezenta program, titli li produċer taħat. U dakku għalik tar botta fiduċja li tista ta' Vera, xi ħaġa sabiħa din. Min kienet li ktar kantanta l-ispirat, kienem xie kantanta l-kontejt isma, jimma ta' nara l-dridin sirpħalin kantanta. Min dimni follow ħafna kantanti, u jisom kollha jkollom storja differenti. Bħala um, uh, stil dejjem kien hemm pereżempju adell li se ġabna ħafna li ġabna ħafna l stil tagħha u naħseb diski bħal mhux tal-aħħar, u alone u tander, kelli ħafna aspirazzjoni minnha. Imma fil-lifestyle mbagħad kantanti barranin ma kompletament differenti, ġifieri il-ħajja tagħhom hija kompletament lifestyle differenti nara. Allura qatt ma kien hemm kantanta li ngħid Taf kif? Tisma mix. Kultan dak huwa aħjar minn meta tisma' persuna nah waħda. Għalhex bueno, inti qed jieħu ftit tajjeb minn għand kulħadd. Eżatt, Allura tajjeb li tkun esposta l ħafna l ħafna affarijiet. Fil-fatt jiena tfal iż-żar l-iskola dejjem l ngħidulhom ngħidulhom isimgħu kull tip ta' mużika. Mhux hekk. Imbagħad ma tmurx fuq tip ta' mużika waħda biss il ta' dik ta' iktar sinjur bħalmet inti taqra l-kotba. Inti t-taqra kull tip ta' ti prova biex inti. U t affari differenti fl-istess. t stili differenti, steri differenti, ġifiri. Għammaru biex nisimaw kanzunet toħra, di miex tija kissa, ma' mbat għara għan fuq li mħabba. Allura għazit għan ta' antika ħafna, di jgħata ġoku tajjar, wahre mekallef, li jisimaw li mħabba. Mbat nkomplu nisimaw, nintkelmu ma' ksini, l-imħabba, kanzunetta maltija, kienet l ewwel waħda li rapprezent it li rapprezentatna fil-Eurovision, xa waħda kienet Marija l-Maltija. di kienet it-tini waħda. Kifet li krajtek tikber, rajtek u koll issib li mħabba jen. l-arus l il-boyfriend tijak, jiena niftakar darba kienem xie attivita ta' sliema u tħalġu dal ħanut tal-pizza u għalli, Aw, Mark, Mark, għal t ritrat miak. Kien għadu mux il-bajt għatijak. Meta rajtu, meta rajtu flin lewe ritrat miak. Għarra, madom. Edda ku jinn, edda ku. U bħajt niftakru, ritrat. Estra. Il-ritrat ta' għadu għandi, għax il tegjani Estra. U s-sejvjajtu, jien meta tegjani xaħat nis-sejvju il-ritrat, biex n-zomma, minn n-hobbu għafna. sebuli da' il-ritrat. Nis-sebuli, kien għabatu, vera, vera. Il-arustijak, il-lum,

قالت عشان داو هالوين في الجروب تاعهم قالت ام اون زما لستوري نسيت اذا تك فكنت لستوري داو هالوين ترى شو اسمهم ترى قالت لي قالت لي بيتو كنا ميهور اتحلت نار من وجبني دا وجبني هاي بيت او لو ما ما, ما نتلوش فولو في انستغرام ما نتلوش فولو وات اتسا ات نرى كيف هنعمل باش نهرج مخا مثلا خامال... ما تكون مع الجروب تاعها خلينا نتعاون.

Għad li diġa batu li da li għamilt l follow ilu il-ek toġbu. Għanina, għamilt li follow meksin. U l biex jibbat li ma l li. U konna din barra, jinkon t-għadam u kien jgħat ma l u ma dil-ħabiba komuni li kanna. U batli let's play a game. Dak l-ewel messaċ li batli li. Għajtu. Għalli let's play a game, find her, bħed kien indiġa konfidenti li jena għaf minnu u taf kif.

Karakteri... U um, kif intom bħala karattri differenti ħafna? Kompletament differenti. U għal ta kif naqblu fl-istess ħin. U um, iżjiet outgoing manni n-nis, um, ma' kullħat, jina iżjiet naqqa reservata ma' ta' ma' nkunx xaħat. Ma' fl-istess ħin ma' jħobx affarijiet ta' televizjon, ma' jħobx affarijiet jider, ma jħobx, ġifiri, insibu dak il-bilanċ f'kollox. Jek jina jħobġ ħafna u jisib il-bilanċ, dejemek. Ġifiri biex jitfaw fi mjek mi jek t-timbuttax? Biex, għale, ma jiddijax jek najdu jina, mux ħajġu jgħajgli għan uħdir it-trazzjowek, ma jħobġ buħġaw laffajt, ma Eh, ma jek xe darba taslu biex taslu biex t-żewġu, li t iġi għaw, ma xridna l-intervista jenna. Jid-żomma ekskluzi għalija, li nejdu l-futur raġel ta' Meksin għankun l-intervista għad kull ta. Tafni, ġifiri, dik-żomma ġo moħħu, kumbat t l-urritrat li kien inħamijie nejdu ma lissa, nejdu Pero lissa, dritta ċetta ġabet folja ġdida fħajtek di relazzjoni. Iva, iva. U għu persona li jgħabbel ħafna mar familja tija, jgħabbel ħafna mar papa, jgħi um, xmana ġifiri sar jgħisu -so, parti mill familja minn l-ewel sena ġifiri. Eħe, um, relazzjoni sabbi ħafna. Ekkanna differenti imma fl-istess ħin A good mix. U għallura pal nejdu meta fil-ħajjan għaddu me momenti diffiċli. Ver. Il-bambinu bat meta tkun persona għalbek tajba, dejmi profdi l-ek xaħġa. Ver. Illi terġa tġib l-ek. Titferħ, serenita u li l Il-bambin profdi l il-dan il-ġuvni. Illi terġa bedajti ftit il-fer xusserin. Ta' ovvijament, laffajt il-li naddu minnom jibdluna. Għafna. Inti meta' mieti tommok ma' b'għax l-istess persona. Falla kull minn minn t l-inti ma' t-b'għax l-istess persona. Pero ta' jieb il-li t-tana t-kompli. U jikompli konna dawk dal-momenti feliċi. Għamur nisimaw kanzunet toħra

Le, konnedna fil-bidu, ek, li kienet mux li, eżat tifu. Ma di b'da' t-tkellem fuq xaħat t jisu, għat t-tik imma fil-sess jint kun tridu, jk għaddejtu minn ħafna. Jew forzi kienet fuq, ek kif kontet ta' minn għal Le, t fil-bidu. relazzjoni li b'ditek. Qabel din l-wafas bajna pull closer closer, kontet insaqsik fuq il-ġuvni tijak, pero irrit nerġa mmur ftit. Għal dawla l-axħar snin, semmejna l-imbdilt fl-istil mużikali, pero ma mdilx bdilt fl-istil muzikali, mdilt u koll pala persona. Ovvjamentu. Għalix inti mill l-esperienzi li għaddejt minnom, pero nti u koll graduajt, il-ħat, t taħdem U ma <hums> kolla esperienzi li, li ftit ftit li n-naj bidlunna. Ġviri, inti minn tifla mortar teenager, minn teenager mortar zazuwa, minn għattim xissa, jek ma sirġ diġala, uh, that... sfortunatamente xikultant uh... esperienzi korroħi ġbuna iktar fast fast forward, mara. Ntifem? Iva, iva. Um, Ovvjament, ċertu esperienzi għal muk tèix, mod differenti, u uh, ovvjament esperienza palma meta um, palitna l mama kien hemm esperienzi li kelli nibda nidraħhom, manka kelli uħti jiżar, kelli bżonn nibda nagħli ma' ċertu affarijiet u nurja ċertu affarijiet li kieku naħseb li tkun trid lil mama il-mama li taf kif nagħlima uħti kienet naqa ta' kienet naqam qarbent tkun qed żgħira, ġifieri kienet naqqa' ta' challenge. Imma u anka l-press li kienet tarani joħta l-kbira, nibbos jaxħal ħin kollu, najdrax għanda ta' għamel. Ma kunx rridu n-daħli l-għom jisaw. Le, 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 ma kunx n-kun irrit n-daħli l-għom, ma ċertu għaffariet. Jisu bil-fors, bil-fors kelli bżon najdom la, eżat. Għaxin għal-kbiru, eżat. Itħossok jisek, fid-dofend, li t-iġbet l-widna. U ma juhdu għal għattin daħli l-om. Miexek. Għattin provat kman dom f'kollo Miexek. Pero dofer ta' t-tifla Issa, issa, rari kuna dawk il-situazzjoniet, għax sa' ħafna, kibret ħafna, kan mot ta' kif t-reġi ximan nis, għabel kienet kwieta ħafna, ma kienet hopp ت سوشيالت زاما نس ديفيرنت يك مش الكراو تاخا إسا كومبليتومنت ديفيرنت يجي في ريانكا الفاميليا تاع رايد بن اللاميه لا الحين كله توسب توسب الكل حات توسب النيت تاع عشان دوم زون تدور ما كل حات ما تخيرت منك ما تدخل لا لا كانت لا اما إسا هذا حادت... Kważi possil ma maħċ ċertu għaffarijiet, anka f-mużika mużika, l-ħin kollu t-ġibija, l kollu tara fejħat kifħat, il-da aħjar, ġifiri tara vera ħadet xelta ta' marassa. Il-vjaċ ta' kom, il Vera. il l-bidlam, konna ħnejdu mux fil-mużika bis, imma anki il mod fil stil ta' ħajja. Imma meta ta' għaris lejkek, xini li kbar bidla li seħed ġofik matul is-snin? Tjena t l-għaris. mis Estra, naħseb kull esperienza tal-mek passiħor. U ma kull passi jisek tibda t-gber. Anka, il-fat li jkollok naqra ta' anka wara l università u meta' tibda taħdem, naħseb kull past li għamilt war li levels dejt noħra ċiziet mal ħbieb u bdejt nesperienza ħajja tafkif kif li ngawdi eċetera. Umbat wasal l università kelli bżon itfana għamħiem għal-studio fl istessin fl-istess student life għal L-izbaħ zmin. Int ma' Herbert, għallura, rġajt bejt n-ingawdi, ingawdi l-familja u kol, Um, Aħe, ah, naħseb kull step li ħat dejja misa ek kalmit nixħagġi differenti. Mem xieħagġa mm. li l-lum inti ma ta' rafiex fiq, ta' jitarri indik il li konna namel ta' 15-16 sena u 16 sena l-lum ma' na' rafiex fija. Per esempio. Mm. S-saħsefuqa. Mbatejdi, minnħamur nisimaw kanzunetta. Nisimaw il-merroż ma li għaw l-ember. Kanzunetta jisimaw tifkirita, xwara ħan kelmek dwar tifkirita uħra, illi għandi parti minnuminu ukoll parti zaħira minnum. Maħni t-kelmek dwar tifkirita uħra minnħajja tijak. Għan nisimaw di l-kanzunetta, maħni komplenti kelmek ma meksini. Tifkirit, jina ħan kelmek nafu, t-tifkirit ta' persuna illi li li kien kummentali u jibat li mesiċ. Kol narta ta' sebt. Kull nar ta' Kif nibda l-programm tar-radju. U anke kull ritrat l ntella fuq il-paġna tiegħi fuq Facebook nkun wieħed min tal-bidu net. Illi kumentali. U meta rajt ritratt l ħallina, am bżu li kalilli, kalili. Innannu rej. Iva, nannu rej. Illi kien persuna ħellu ma tistax. Ma tistax ma tħobbux, għax kien vera bnidem. Issa wara, kem kien jaff kem kien u kem kien jaqbat ma' nis, dik il-karatu tijaw għak kien. Kien jaqbat ma' kullħat, jihu għosb kullħat, jiprovajin il-kullħat, vera kien kellu karatru li. Kellu bokka bi kbira nannurej. Iva, iva, iva. Kellu bokka. il kolla, kienu hobbom ħafna. Memori għandek ma' nannu. Nannu kien il-kollu jġubina, il-ħin kollu, Wara il-mutatan mamma għamil l-izbaħ sentej let snin sa kem ġibt il-licenzja, jirin kolli wasanni lemmu la u jara kif minn privat tal skola għal xi kant għal xi minn kollox, kollox kien iġi miegħi, jiġifier li tajglu l-ewwel telefonata mal-ewwel ħajkun hemm. Ovvjament Ovjament kien jallimni ħafna għax waqt li kont ħafna ħimmijaw, jellin kollu nitkelmu, jallimni il-lezzjonijiet li kien jallimni vera, Pa Ehm, kien kellu karattru partikolari ħafna. Ġifiri, baqa' sal ftit, jiprofa jemna happy kollox jerk fajjena, kam ta' kien naqbatut. Tiftakar meksi, meta' nannu tijak, wara li spiċċajna big time. L-ewel skeda, kien ġabilna d-dingi. U morna Mela, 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 mela. Morna sanġirija. fil-water sports. Għax kien n-kollu jil u jara kif xajn, taf kif jgħamil esperienza zba għannis. Mħiġvir bisma ma baranin kien jintaqa, ħafna maltin, ħafna minnis nis li vera, kienu jimurru għammek u fuħ minn għammek U dejjem jara, għatma eda. U kien jaħdem fil-water sports u kien id-dawar in-nies. u kien jibżan għamil Konna ħadna pieċi dik il-ġurnata. Nestinna dingirej. Morna ġurnata ta' big time. Mela. Nduru kem muna u da. Unbat me ta' wasart l niftakar kien għalli. Għalli Markis ma għalli tkun t-tiġi għaw, għalli t-murġirja bil-ġeski.

tkun trid toħroġ. Eżatt. Mela waħda wahda social media u l ħuna live is live. Vera, ma tasaw nanna Monika vera tafek kif tużal il-tablet kif hekk vera. Issa waħda żgħira, vek ngħidilha ngħidilha. Qabel kienu jibatu lil nanna u nannu, issa baqgħet tibat nanna biss allura. Taf x'kienu jagħmlu filgħodu, hummu filgħodu, in nanna u jibatu good morning il l-isbaħ ritrat bil-qalub. Ujba għal xurxin. Imma il-social media kemmi għaw kol ta' kumpanija għannis għanzjani? Iva, Eva, naħseb inna na Monika għasta teħx wahida Man kanna najrin, imma kifet kanna tħob tuħreċ fil s-sib imma għan Monika kienet s ħafna ħin id-dar għan kanna man nannu kienet għatta ħafna ħin id-dar di jem tar l-kull imkin popilla u t-sajjara l-kull ħat imma xaħġa bħal social media, thing ħafna, a ħafna na, tamel half na bib. So nota, per esempio, ma li tajglija, kellim til kujina konti li ma nara, konti li mankellima u template li ashbatla. Ma tana men jemasi, ha il post la sheni info il page ta Facebook ti. I kollin is li bdew jibatu l messaggi Mark in rajt! Estra. U vera, ek nistor pendiruħi, ġvidawet jgħatu kasi, l-jindil ġimma ma pawsi għajċenti jgħadu xsibi. Ixek. Bix jaraw, jek kien iġor u dik vera ta' prezza. Tifem? U speċjalment, fizz minn meta kanna l-Covid, kollox kien malu u ek. Dej na' kem aħna importanti għannis, kemm il programmi ta' radio, kemm is social media. L-għal xafna nizdi kienet l-unika kumpanija. Illi għan. Doma l-għura tajjeb, li l-anzjani, specialment l-anzjani jikunu għahedom, anki jisibu da'

ma nafx kiex reality versus reality, jew versus reality. Mm. social media. Inti persuna tiva ħafna fis social media. E meta tix l kamera u ta' mobile, inti tinbidel bħala persuna? Jien ma tantx nħobb nitkellem fuq il-kamera. Fuq social media tiegħi min jifollow jani jaf li mhux t sibni nitkellem il-ħin kollu. Għaliex um, kelli ċertu esperjenzi meta kont iżgħar li tant kont xed namel pajti, eccetera, li konti nġib ħafna kummenti. U kienu ħafna ta' konti nżar. Mux konti għandin l-skola, Allora, ċertu affarijiet, jisom għadhom at the back of my mind li jisma meks otlura, lura bċertu affarijiet. Notajt għadhek il-differenza, jen? Iva, ara per eżempju meta jkolli ħaġa bħal muzika muzika. Għidik kienet ħaġa li jiena ma importanix xaħġa tafkif uh, it's, it's very me, ġifiri xaħġa li nħob nuri, ġifiri mek kun nizjed zmin li nibda nipposja, nibda nitkellem, nibda nikomunika ma' n-nis, għax naf li jtkellem. Pero me social media tinduna, persona li maturatu kolla, xina kene mżmin, konnejt xilħanina t-tfa meksin. Ma' mbate konnejt imma dinada zaħira,

bħala teenagers, kif bil eurovision u għaffari toħra u reklami u għek, bdejt nġib izjiet followers fuq Instagram. Kena xera u gustuza, kif nota da, sekk jodhi follow jgħu. Ne, ma bil-kant ovvjament, jisniħad dik il-following. Umbat, B'dak il-following ġi t-esperienza li nistan kompli bil-reklami, kienu jiproċa ħafna, għadhom jiproċa il brands u għek biex namil reklami Ovvjament jina d-dem kontinu il-moda u għaffarieti għak, għallura kiena li n-għozbija għaziet, taf kif, għallavolja kontan n-zajra u kontan t

dak il fine line Bejn xizzon privat u xtaħam il-publiku. Muxek, muxek. Naxseb dik hija l-lum li għarri għal-ta li il-teenagers u għallatana jgħaddu minna. Mbaħt ma t-tik tibda t-induna. Inti xinu l-fine line. Muxek. Xidġib fuq l-istori. Ezzan. Jgħu xmaġġib xinti xl-estamel biex ġib il-followers. Ma fl-istessin ma triċ t-bihruħek u t-bihruħek. Fil-verita, that was me at that time. Ġifiri Għalla volja ċertu għaffariet kont nuqt l-ura mill-li għajt ħafna mill li kont nitfa' kienu jina dak-izmin, dak-izmin kont noħroġ, dak-izmin kont mal ħbib maħl-ħabib, kon għamurru kien zmin differenti, un-batt kien kelli zmin fej ħafna mill-kontenti għaj kien fuq l-studio, ġifiri. Ġili t li li kien nifsa għala ħna n story.

Ġifrin hoppin segwi, ma bad biex niġi biex nitfajjien, għan imtanajt ma da jimport, għomin nis xeħ. Jini ktar konservativ, jini unħat naħseb għer badar bitħam. Le, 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 U the back of my mind, DMM, ovvijament l-esperienza li għaddejt minna li nibda nismaċertu kummenti taf kif, l-ovvolja samat nisċan ti kaso, ma naħseb għedde back of my mind, DMM dik id-dubju li isma, importanti, li tkun inti. il tara Ejja ħana tu eżempju, mela jek marti kol ġo restaurant vera expensive titfa stori. Jek ti ftira, ċertu nisma jitfawx stori. Jina tib ta' bnidem, illi jek kem xaħġa, jek n tkun mela n-tfaxħa, t-istat u li ma tanċimur, ta' ġi, jek t-iswa miet ta' flus, ta' fkif. Iġi naħseb il-problema ti meta jkun għaw nis, illi għet jgħamlu għaffariet bis biex impressjonaw. Biex impressjonaw, mxek. Għax inti tiġi ta' dawk l-affarijiet, umba. Allura dikka, issa inti li l gbirt u għetti re fuq dawk l-affarijiet u ma' intom ta', ta, ta, ta minnu da' issa, li kabbartu xertu following fuq Instagram, per eżempju, d mirta li turu għom dawk l-affarijiet. Li jisma jen u għan kal-affarijiet sempliċi. Illi namlu, mux biss meta morna ximkien, jew meta il lipsin flok li jiswa flus, taf kif? Kinti Allura... ta Allura, għaxi kultant, għaxi kultant, persu għuna bħalik li telat fil-medja, aħna li kbirna fil-medja, xina fil-medja, u għalli ma forzi ma ta' kont ta' 15 sena, mux forzi si ma kennex il-social media. Aħna e... nkunu kapaċi to survive it, pero nis, il-teenagers normali. Ikunem li... momenti li tajt li ma nkun rrit nitfa xej u nkun naf xej. Ġus nitfi u. Dasek. U dawk il-momenti, għax ġili tkun naqtu maċ li t-tisek teqpa t-tfa u teqpa n-nis jekpa għalli jekpa u k-nis, il reazzjonijiet ta' n-nis, jekpa kollok konverzazzjoni maħħom fuq ċertu għaffarijiet. momenti li

taf vera. Allura għal is-social media tina ħafna mill-ħajjit tan-nies, fil-verità l-emozzjoni ta' vera, ħafna drabi aħna stess nagħżlu li ma npoġġhomx, anke għax ma tkunx battom il-mumenti ta' vera. Ma ma tkunx battom l liziet momenti li tkun qed ħogost gost, għax biss seġik li ta' il-mobile u taf kif fotu toħu ritratt pereżempju jiena kif Meta per eżempju, ħafna mill-momenti

u konna namlu tal-starter pack. Inti flim kimma grupp tfal oħra. Xamil. Kontu mortu fuq il-raj uno. Mela, mela, mela. Tiftakar. Sintek għatajt bħġi pras pura. Le, le. Kem dejt it-tfal. Le, ma tanċ. Ma tanċ naf pras parti. Għax naħseb inti fil-momenti tal-inqas li nafek jien. F'dal-affarijiet. Dejjem konta tal-affarijiet, jaka minn dukon żgħira kont dixxiplinata, obbedjenti, ma taqlax inkwiet, obdi kif impoġġuk toqgħod. Ma taqgħat ma tajtna nkun. Vera, tajjeb. Tajjeb, tajjeb. Na l-aħħar li għamilna big time kellek 15-16 sena s-sadda żmien, ma nafx is-sarx qed tgħidhom ħafna nkwiet. Ma naħsibx. Tiftakar meta mortu fuq ir-raj uno. Mela, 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 morna fuq ir-raj uno. Kontu grupp, tħonna. Aha, l-oħrajn kienu taljani l-opportunità ta' starter pektatni di l-opportunità fil verità u laqatni ma dawin ma mela ma jistro pola bella ekkin laqani ma dawin tfall tfal li kienu għadu group band u kellumżon zon kantanta uħra u xaħt li do il da da' min kontan il-piano Kien konna għafna rehearsals, ħafna shoots, u meta morna fuq rajuno, teatru Arison, ovvjament. Frenesi li sarremo. Eżat. Ni sanka jibdow iġejn lejk, u l-fat li konna fuq rajuno, għattaljani kienet ċaħġa. Kienet ċaħġa li jibda fekkul ħatta, tafif, u anka li derna darba.

Jena l-mami odda di malu l-qaruli, li, teqpa. Jek ħajqpa u l-ohrajna u ħateqpa, inti t-inkadax, istan bat naraw l-skola kienet d ta' priorita' li, ma' kelli opportunita' li ftit jistaw u kollom. U dik ġus kienet sena fil verità Un bat konna tħanna għallu għetlet programmi u rridu jif u rridu Ridu jif u biex jikomplu bil-skola, mish kolħat mill-grup kirri. Jokantu, kien ta' ġeri skotti, Iwu, eżat. Taġis bat, xisar ġawamluħ? Eħe? Għarħafna s-snin ġawamluħ? Eħe? Eħe, vera, kien sabiħ, eħe, eħe. Pero jennaħseb, naħseb, jidirli, naf il-li meta kontu ġejtu minn din il-bicċa xol tarra juno, il-mammatija kien eġabet l-DVD, bil-fotieċ, u naħseb il-li għadu għand id-dar. Vera? Eħe. Vera? Il-grupp minn seċismu. Pap-pop. Pap-pop, eżat. U fu DVD kien il-logo tagħkom tal grub Dak l-ewwel darba konna tħanna bħala guests fuq tilaxxawna kanzoni dak iż-żmien. Li kien ta' Anton il-Latleriċi. Eżatt. Isu l ta' Io Kanto kien. Eżatt, eżatt. Kien qabel Io Kanto, ma Eħe, eħe, beda qabel. jo dak iż-żmien meta kien hemm Danika Muscat fi Io Kanto. Tilaxxawna kanzoni kien beda qabel, ma' beda jokanto. Kanto. Eżatt. Umbagħad xi sentej wara tanna għal approach għawna biex nitlu bħala kompetituri fejo kanto, ġifiri, kienet. Pero kien kien nisabi ħafna. Jek kien nisib il-DVD, niprofa nikapċer jax, unibatu li. Thank you. Għax starter pek baħali kollox. Ma dak. Dak jidir li għad baħali. Ta' starter pek kelli l-music video kien fuq YouTube. Mela, mela. Kuntu konta n-disko. Ma kontu għamiltu tu d-diska u kolla fl-imkien bis-sens menne. Mela, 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 ta' pepe għazzo. Kolla ktibnija fl-imkien. Mela,

l-affarijiet. Għanna konna naħdu għost, kif, kif fizzmini għakanta, per eżempju, konna nkunu il kompetituri kolla, imkin għatta u ġranet, għafna ħin ma nafu xinu jġri, għax konna għadna għazir biex nifmu xinu jġri. Il-parents ma kienu xikunu maħna, ġestahna, u e ħin minnom jow jihduk biex biddel, u jihduk ġo kamra, Kolx professjonali ħafna ġifiri, kompetizjoni għalija ta' jokanto. għantok. Kirri juhduk ġo kamra mimlija jisaħsaħla jekk, mimlija ħuħieċ. Tmur u di jazlulek, jadu lek dituħġbuk, dituġbuk, mbati juhduk f'kamroħra, xebanis jġuġi durug bix jarawik li jenġ ta' jba... F'il verja ta' kontadni zaħira ġifir dawla u Vera, vera, tibda tajdaġri. Tibda ta' zaħira li konti kont, iżjed kont moħħ li biex inkomplu mal-oħrajn. Qed fuq żmien, meta anki Taljani fit-television kellhom ħafna ktar flus. Għax kien television kien imperu, dak ma kienx social media, allura kollox television, però hija li żgur ukoll kienet parti minn dak il inti llum ħan nisimgħu kanzunetta oħra tiegħek semmejt iktar qabel ukoll, hija kanzunetta sabiħa ħafna jisimha alone. Ma tinkomplu nitkellmu ma' Maxine pa' -humana. Maxine l-om d orbu l-ħar, bħiċtejn Meksina. Kem nejdu? Mera. Anka għabaj ma b'dienu l-intervista konna d-ġabdina nejdu. Ma d-għabaj ma d-għun għan njidu xum għaffariet li ma n-istawx njidu għan fuq il Ma d Waqt li kon t-tejt jo kanto, ġitni xaħġu ġummoħki, missan s-sita, għana fġitni ġummoħki, kon t-immagina inti kienet għaddi lek minn moħħok illi l-ewel festival kbir maħalta jek li għati rbaħk kellu jkun mużika, mużika mux tal-Eurovision. Ovvjament, l-ewwel darba li rejt mużika mużika, impressionajtu urħi bil-produzzjoni bil u ovvjament il-mod ta' kif tellaw il-kompetizzjoni. U dejjem sena wara sena għal daw l-aħħar snin dejjem pana nara ħun ngħid il-lamik musabih bl-orkestra. Qatt ma immaġinajt li ħadit ħolla ewwel darba on irpu ovvjament. Il-Eurovision dejjem kien xi ħaġa l qalbi ħafna, ġifri pan segwi anke meta ma nuħur U um, dejjem kienet o għad teqpa għol ti għaj li immur e, un-reprezenta l-Malta imma xaġa bħal mużika mużika ija ta' onur gbir anka l-fat li terbaħ kompetizzjoni bil-lingwa li ija kanzonetta li teqpa tinstema mal-Maltin bil-lingwa il-kanzonetta fuq xini u dedikazzjoni taħħa ovvjament għanda pospeċja li fqalbi għallura li l fat li n-nis Semaw xaħġa personali ħafna tija jwagġbitom jgħatun ur gbiru. Mux tal-axħar, imma naħseb diffiċi biex kollok pala. Jinaq naħseb. Maħseb mux tal-axħar, pero diffiċi biex kollok pala. Vera. Għax inti, inti, dakinar, il-grinta li ġietek, u l-emozjoni li ġietek, iġviri, ħan podġilek ek. Dini għax naħseb jien, ovvijament, jistat merin. Meta kont kanta kanzunetti oħrajn, anka ħafna minnhom li smajna l-lum, inti kont kantom biex kanta l-kanzunetta. Allura, għatma ma kelle kanzunetta, forsi wahda li timmeċja ftit maħħa, ma din il-potenza il li ħriġbija ija meksin kif għatma ma smajnija u rajnija qabel. U <laughs> naħseb diffiċ nerġaw kekk. <laughs> Minnar ma nħiċem -e il-bravura tijak. Pero naħseb diffiċ li jerġa jikollu kanzunet toħra li toħra ġamil kasha ta' s-siddiret kif nejdu malti. Kif il-ħalbiħafna. għal-opinjoni ovjament. Ovjament, me ta' tkanta dem brafa, ta' t tajbin Grazie. Però kif semmejna. Il-papa tant'x semmejni, il-ġonat. Tera. Għadżu d imma kud, kud, s-siddiret. Għadżu d-dem, <applause> كن, كن كن ده اللي كان كافي لايف وقت الفستيفال وما ندوناش اللي يات ايه اللي ده فو انستغرام <applause> وقت موسيقى موسيقى ملا كنت تعمل لايف انت في انستغرام ومسيرك ده اللي مالا مالا ملا ملا ده اللي كان تايت اصلا فيكش في الفاينل اه في الفاينل وار اللي كان تايت وفي بنت كان انا اهين باك اش هفنا من البروجرام من في الجرين روم من الستيج Uwer li biex tajt mwerid bixni kalb man ra n'ikolx ħada jina l-ist kien uqilum l l-donuts minn xie t-sabataw l-lof s L-donuts, jemmaġin, għu meksin ti jikol l-donuts b'dak il-figger u ti jikol l-donuts. Minn jit jamil id-dieta sajf l-issa. Ma' konti li għalja, ma' xallu ni xnikola. Qabl ma' tkan ta' ti jikolx donuts u ta' għan ekk jox ħagħa. bil-da' bittoma u mwerid backstage u għed di jikol

Għaluli jithollaj, u jredni kon id-donat, fl-istess hindi hel id-daddi biex jegli proset tal-Kansen. Bandonaxie, bandonaxie, bandonaxie. Bandonaxie, bandonaxie. Għadda, għadu lajf, id-degħi. Għadda, għadu lajf, f'dak id-degħi. Għadda, għadu lajf, lajf, għadu lajf. Għadda, għadu lajf, għadu lajf, għadu lajf. lajf, jinn naħseb trans in the family, taħx n-semmu n-nannu semmu l-ommok, missira ku kolli li persuni li meta jkollok bżon lajnuna taħħom, dejn missibom, un-different. Għatma jirifjutaw lek lajnuna, ġiviri, u ma valuri li zgur taw u zgur li taw u kolli l-loħta. Għana ilbu kompletament l-istil mużikali, kelle kanzunetta li li kienet toġobni naqmu xħazin, kien jisima un

Meksi, ovvjament, rajnik ta' salsaw, pala kantanta, jina ektar pala persona, nġviri għax milli li jinti kantanta mandiġ dubju, u <laughs> mandiġ dubju li ħatkompli ta' għamil għaffajed u li ħatkompli meġja l-għoddim, pero pala persona. Issa li għed t-tikber, issa ti għajt fi x-xol, l-estate li studi ti għak... l-esta <laughs> <laughs> kompletament. Kważi, <-zi>, fil-verta' ma, <laughs> <laughs> fil -ma kull-esta. Ta' kejfa fil-ħajja d tibqa'. Tebbi tibqa d-dejma imxja sew fil-studietijak, xinu ma il-xewqatijak għal-futuri l-eks snin ma l-boyfriend l-lijan ma jirbert. Iba. Xinu ma il-xewqat li kunu jt-berdi. Li furzi. Ġom uħħok. I-proponili s-samana. I-proponili l-kjerbert il-tismana, jautarana. I-proponili l-miksin. U t-istedinni, javljant. Fentijak ukoll, jiġifieri apparti mill-istanzur. Lejġifieri hija xewqa kif li tiżsewweġ, ovvjament. Eh, ovvjament il nibni familja, relazzjoni li kellem għall-mamma hija relazzjoni li nixtieq xi darba ma Kullok'ma' t'falti. M'tfalti, jiġifieri xi ħaġa ovvjament li nixtieq fil-futur. Ovvjament issa li li tħalt fil- في اللغة مالتيا في الموزيكا مالتيا نشتي نبقى نسبلا رخا يبقى عاملها سما من نبقى نسبلا رخا يفا ساندا في قلبي اللي تبو لو الكانسونيتا سبيتشات ربيها جفري اك شهاجة اللي حنبقى نهدم فوقا و hopefully تهرج شهاجة اللي تعجب الناس Ovvijament, fil karriera professjonali ti għaj, s-sanaddiħ la' unkunetna mela l-Warrent u koll, ġifiri. Għal-Avvukata. Għal-Nutara. Għal-Nutara, ti sorry. Ġinuħawadu Mutara u għabba. Peretamata' nxamili differenza li nini. Mutara. Eħ, ħenkun ħanamela l-Warrent, ġifiri għandina għarizietta. ta' jissa, ma' ta' nibdew niprezentawk fil-palk ridunajdu. U s-sab il-kanzunetta għan i-vvinta' isem. Ma' nafxini

Le, tu girls mish ti om. il relazzjoni l-għan għanna jenuħti uħti jek. Eh, ma meksin jim bat. Speċħali, ġifiri. li kħil bambin. Le, zaħt, zaħt, dimma. Li kollok, li kollok, u mandiċ li bda dubju. Li meksin, paċ, itkun. Alla li jidu li l-boys jizjiet kunu klaus tal-mama. Ma metaj baħafna. Jifiri nish tiqli. Jinnaj tiktar ħaj kollok boys, ma bat. Izmin, Izmini tira parir, grazzi tal-li Grazzi li. Jena fil-li naqbat fil-li da. Ma nafxiek nimmaġinak xie, jisa tifla tiħi uħt iż fil-verita. Għantik dan il-ktib. Grazzi. Għax il-kull programmet u na ktib publishers. Dan jismu mit-telf, Ma nafx fiħx ħafna ismijiet biex intu Herbert tibdew tażlu l-ismijiet ta' ma nafx fiħx ġewa. Għaxħadni għadni maqrajtu ġumman diħor pali, palu mbat noqot naqraħ, Grazie Ma nafx forsi l-ismijiet ta' tfal ta' ma nafx jistubi. Eħ, tal-on kirko. Mbat il-qoddim, metan ta' nkun xieħt jen, forsi jinti għu xaħt mitfalti għu tkun għattamlu program pali l-istedinni, u namlu intervista. M'l-obdin raħkonna. Iġġajt, l-programmi ħar n-tizzkonna t-produtġiħ. Ġifirin t-tkunna użgub. Iġġajt, jina ħankun il-produtġiħ il-producer t-tajdu għur tal-għar, fuq il-television. Tajjeb, nawgur għalek ħafna l-sien, ħafna fajl fuq kollox ħafna da Għraz tal-istudina verħafna l-sien, u għadin. Għraz tal-istudina verħafna l-sien, u għadin. Għraz tal l l U min bil-pensjoni, mal-pensjoni, ba'ali. Ħafna, ħafna. Grazzi lill-Dermological, tutto Sport, il-Junatins Bible, Marin Publishers, komplu seguna, kemm fu RTK 103, kemm fu newsbook, l-Youtube ta' newsbook kif ukoll fuq Spotify, u l-affarijiet l-oħra u TikTok u Facebook u Instagram aħna nkunu. Kulllimkien Ġukumak nare Silvejn sit ta' wdisa ta filodu, programm wake me up, u mbagħad il-ħat millgħaxaw nofsil quddiem programm ieħor. Tkoll lawaddi. Grazzi lill-Meksim. Grazie. N'awgural komplement għall-ġurnata-tajba.